L-Aġenzija tat-Teknoloġija tal-Informatika, il-MITA, qiegħda toffri opportunità li 370 student tal-ICT biex matul is-sajf jieħtlu għal esperjenza ta' xogħol ma' dipartimenti tal-Gvern, għaqdiet mhux governattivi u fil-privat. Waqt it-tnedija ta' dan il-programm, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-MITA Tony Sultana qal li matul dawn l-aħħar 4 snin l-Aġenzija investit kważi 2 miljun euro u sabet xogħol fis-sajf għal 1300 student. One News tkellem ma' David Sant, uffiċjal tal-MITA li tkellem dwar il-vantaġġi ta' dan il-programm fl-isfond li aktar xogħlijiet se jkunu jirrikjedu ħiliet diġitali. Dal-programm isir biex tul is-sajf l-istudenti li qed jistudjaw ICT jingħataw esperjenza ma' kumpaniji varji u nkella ma' dipartimenti tal-Gvern. L-employers ikollhom iċ-ċans li jieħdu dawn l-istudenti tul is-sajf jitrenjawhom u jekk isibuhom tajbin jistgħu jżommuhom magħhom u anki jżommuhom matul is-snin u jerġgħu jirrepetu kull sajf l-istess studenti jibqgħu mal-istess kumpaniji. Sergio Diaz, student irreġistrat f'dan il-programm, faħħar inizjattivi bħal dawn li jgħinu fl-istudju u t-taħriġ ta' dawk li qegħdin jaspiraw li jibnu karriera fil-qasam tal-informatika u t-teknoloġija. I've chosen this program because I think it's a good opportunity to start to work in some place, to show them what I've learned and to get some experience. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri faħħar il-ħidma favur inizjattivi bħal dawn u saħaq li dan il-programm jgħin jipprovdi taħriġ li ma jistax jiġi mgħallem fil-klassi u sostna li dan il-programm iservi ta' pjattaforma bejn l-iskola u d-dinja tax-xogħol.